L-avviż legali ppubblikat fl-aħħar jiem li permezz tiegħu se jkunu jistgħu jinħarġu multi għal reati minuri u kontravenzjonijiet u jridu jitħallsu fuq il-post minnu fih minn dawk li mhumiex residenti fostna se jwassal għal dixxilpina u rispett akbar lejn il-liġijiet f'pajjiżna. Dan l-iżvilupp jindirizza sfida li ilha teżisti meta f'numru ta' każi multi kontra persuni li ma jkunux residenti fil-pajjiż jibqgħu ma jitħallsux għax sakemm jimxu l-proċeduri jilħqu jitilqu mill-pajjiż. Minflok bil-qafas legali ġdid issa l-ħlas tal-multa se jsir immedjatament fil-ħin li tinqabad il-kontravenzjoni u bekk jissaħħaħ l-infurzar tal-liġi. Fl-istess ħin jekk persuna ma tħallas il-multa jinżammel għal passaport jew id-dokument tal-ivvjaġġar sakemm tħallas dak dovut minnha. Dwar dan huwa news ħall-kummenti tal-Ministru responsabbli mill-Intern Glenn Bedingfield u dak għall-Ġustizzja Clifton Grima. Edna nisa namluħ u aħna namlu dak li ngħidu u ħadna dan il-pass il għaliex ir-residenti mhux abitwali li jiġu jżuruna u li jkunu responsabbli għal kontravvenzjonijiet aħna rridu li jħallsu tal-kontravvenzjonijiet illi jagħmlu. Aħna nemmnu fil-bon ordni u nemmen illi din il-leġiżlazzjoni dan l-avviż legali li kien ippubblikat fil-jiem li għaddew se jkompli jgħinna biex inżommu aktar id-dixxilpina fit-toroq tagħna. U allura dan ħajassigura li jkollna sistema li tkun aktar effettiva, sistema li tkun anka ta' deterrent għal dawk li jkunu ġew pajjiżna. Aħna naħseb huwa ċar li nilqgħu lil kulħadd ġew pajjiżna l min jiġi jżurna, però jridu jirrispettaw il-poplu tagħna, il-liġijiet tagħna u anke r-regolamenti tagħna.